It-tħejjiet tal-baġit tas-sena d-dieħla daħlu ġmielhom, tant li tul il-jum ta' tlieta se jkun ippreżentat id-dokument ta' qabel il-baġit, dokument li mistenni jkun spjegat lill-imsieħba soċjali. Id-dokument ta' qabel il-baġit li llum il-ġurnata sar wieħed mistenni u jagħti l-ewwel indikazzjoni ta' x'direzzjoni mistenni jieħu l-Gvern fil-baġit li jkun imiss li bħas-sena li għaddiet din is-sena wkoll huwa mistenni li jsir f'Ottubru. Fih ingħataw wkoll ħarsa lejn il-qagħda ekonomika fil-pajjiż, ir-riżultati miksuba u anki previżjonijiet għal-ġejjieni. Dan huwa wkoll wieħed minn sensiela ta' dokumenti li jkunu ppreżentati b'rabta mal-baġit. Dokumenti ieħor li beda jkun ippubblikat kull sena wara l-bidla fl-amministrazzjoni tal-pajjiż huwa dak ta' implementazzjoni fejn ikun analizzati x-xogħol li sar fuq kull proposta tal-baġit mis-sena ta' qabel. Fil-baġit, li skont il-Prim Ministru fl-aħħar ġimgħat se jkollu lan li jara li l-ġid jinfirex ma' sezzjoni ikbar tas-soċjetà, nistennew ukoll li twettiq ta' wedi oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Manifest li skont intervista mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech fil-Gazzetta Kulħadd twettaq 75% tax-xogħol fuqu. Xogħol li jinkludi l-ikbar wedi li saru mill-Partit Laburista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, fosthom ir-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, iċ-child care b'xejn, iż-żidiet fil-pensjonijiet u l-inċentivi biex iktar nies joħorġu jaħdmu.